Tradizzjoni, familja u proprjetà, mifruxa madwar bosta pajjiżi b'mod awtonomu, hija taf bħala fondatur lil Plinio Correa de Oliveira. Plinio Correa de Oliveira, ħassib Kattoliku, kittieb, professur tal-Università, ġurnalist u lettur tal-istorja, twieled São Paulo, il-Brażil, fl-1908. Avukat ta' professjoni u aktar tard fil-ħajja lettur tal-istorja moderna u kontemporanja fl-Università Kattolika Pontifokali ta' São Paulo, beda jinvolvi ruħu mill-1920 f'diversi kongregazzjonijiet Marjani, l-Azzjoni Kattolika u l-Lega Elettorali Kattolika li tagħha kien fondatur u organizzatur. Fl-1933 ġie elett fil-Kungress Nazzjonali Brażiljan u kien l-iżgħar membru tal-Kungress sa żmienu f'dak il-pajjiż. Filwaqt li beda minn sentejn wara, sal-1947, serva bħala direttur tal-Ġurnal Kattoliku o Leġjonarju, li kisbet prominanza fl-istampa Kattolika Brażiljana taħt it-tutela tiegħu, speċjalment għall-oppożizzjoni kontra l-influwenzi Nażisti li kienu qegħdin jinfirxu fir-reġjun. Madankollu, l-akbar kontribuzzjoni tiegħu ġiet mill-kitbiet tiegħu magħmula kontra dak li ra bħala theddid kontra ċ-ċiviltà Kattolika u l-punent u li sabu espressjoni fix-xogħol tiegħu, Revoluzzjoni kontra Rivoluzzjoni, ippubblikat fl-1959 u aġġornat diversi drabi minn dakinhar. Mill-bidu ta' snin 40, Plinio nnota ċaqlieqa fih dan il-Knisja u s-soċjetà, waħda li ħadet direzzjoni lejn id-dekadenza u l-kollass. Huwa beda jikteb dwar dan is-suġġett u fost il-ħafna xogħlijiet tiegħu, dan il-ħsieb huwa l-aktar spjegat bir-reqqa f'Revoluzzjoni kontra Rivoluzzjoni. Fil-qosor, dan ix-xogħol jispjega proċess ta' tnaqqis minn dak li Plinio qis bħala s-soċjetà ideali li kienet teżisti fil-Medjuevu. Din kienet ikkaratterizzata minn ordni bbażat fuq il-ġerarkija, il-paċi bejn il-Knisja u l-Istat u s-soċjetà organika li awtomatikament ħadet ssieb il-komponenti kollha tagħha mingħajr il-ħtieġa ta' ħin mill-Istat fil-proprjetajiet tan-nies. Din is-soċjetà tat lok għal ċiviltà li nsejħulha l-Kristjaneżmu li rat iż-żieda tal-fratellanzi ta' snajja, bliet u universitajiet, kif ukoll dwar l-intellettwali bħal Roger Bacon, Thomas d'Aquino u Hildegard ta' Bingen. Plinio jirrakkonta tnaqqis sussegwenti ta' dik il-ċiviltà, proċess ta' 500 sena li jibda bir-Rinaxximent u r-rewwixta tiegħu favur il-forma umana. Dan il-proċess, billi jeżalta s-sensuali fuq dak spiritwali, jiftaħ il-bieb għal 3 rivoluzzjonijiet oħra, il-Protestantiżmu, ir-Rivoluzzjoni Franċiża u ż-żieda tal-Marxiżmu. Reviżjonijiet ta' wara jqisu l-impatt tar-rivoluzzjoni sesswali u l-bidu ta' dak li llum insejħulu postmoderniżmu. Dawn ir-rivoluzzjonijiet raw proċess gradwali li fih l-istruttura ordnata tal-passat tinħall u bħala riżultat ħareġ preżent kaotiku. Dan il-proċess imbagħad iwassal għal kollass totali mhux biss fl-isfera ċivili iżda wkoll fl-isfera reliġjuża. Ta' bilħaq, Plinio Correa de Oliveira huwa partikolarment imħasseb dwar dak li jara bħala trasbord ta' ideat rivoluzzjonarji fil-Knisja Kattolika. Dan il-proċess ħalla lill-Knisja konfuża billi speċjalment il-membri tal-kleru u l-Episkopat assumew aktar l-irwol ta' rivoluzzjonarji milli dak ta' rajja. Għar minn hekk, jinkoraġġixxu tendenzi rivoluzzjonarji u liberali fit-teoloġija, fil-moralità u anke fil-liturġija. Is-soluzzjoni tiegħu hija dak li hu jsejjaħ il-kontrarivoluzzjoni, proċess li huwa xogħol biex irreġġa' lura l-impatt negattiv ta' tħassir ikkawżat mir-rivoluzzjoni. Bażikament, dan jinvolvi li niskopru mill-ġdid il-valuri tas-soċjetà organika kif ukoll inneħħu l-ħsara magħmula fil-kultura u l-politika. Din mhix tip ta' rikreazzjoni politika li fiha faxxa ta' ċentriċi trid terġa' toħloq passat minsi, iżda pjuttost programm potenzjal għal bidla għall-aħjar. Il-viżjoni ta' Plinio Correa de Oliveira ġiet promossa mill-assoċjazzjoni li kien waqqaf matul ħajtu, imsejħa Tradizzjoni, Familja u Proprjetà. Minn dakinhar, affiljati ta' din l-organizzazzjoni infirxu mad-dinja kollha, jitolbu bidla u kontrarivoluzzjoni. Għal żmienna, ħansemmu ftit episodji. Riforma tal-art fil-Brażil, meta l-Gvern Brażiljan fl-1962 nieda programm li permezz tiegħu kien se jikkonfiska l-artijiet. Plinio ħareġ b'qawwa kontra dan kollu
u saħħansitra ppubblika ktieb dwar kif il-Kattoliku mhuwiex obbligat li jappoġġja dawn il-konfiski. Kampanja kontra l-proposta tal-President Franċiż François Mitterrand li joħloq sistema soċjalista li tkun dominanti fil-Ponent. Il-liberazzjoni tal-Litwanja. Meta l-poplu tal-Litwanja qam jitlob l-indipendenza, ħadd ma qabeż għalih, ħlief it-TFP Brażiljan, li taħt id-direzzjoni ta' Plinio ġabret petizzjoni ta' 5.2 miljun firma. Din għamlet pressjoni sħiħa fuq il-Gvern Sovjetiku, speċjalment meta marret delegazzjoni fil-Litwanja f'Mosca mit-TFP. Ftit wara l-Litwanja saret pajjiż indipendenti. U fl-aħħar ġlieda favur il-ħajja, favur iż-żwieġ naturali u l-moralità nisranija. F'Malta, l-assoċjazzjoni lokali affiljata hija Pro-Malta Kristjana li ilha mwaqfa mill-2018. Pro-Malta Kristjana organizzat rożarja ta' reparazzjoni favur iż-żwieġ naturali, ħaditha kontra l-liġijiet li jinaqsu mid-dinjità umana tal-embrjun u ħadmet kontra l-liġi proposta dwar l-ugwaljanza li kienet seddajja fil-familja u l-awtorità tal-ġenituri. Kull min hu interessat jista' jikkontattja l-imsemmija soċjetà permezz tal-paġna tal-Facebook tagħha. Grazzi.